La kollu ramana tripartita tal-programm jew għandi fil-bidu tal-programm fl-ewwel sessjoni tkellimna l-fader tkellem dwar is-seta li kellhom l-post li fuq xieħed itkellem milli bagħthom u bagħthom b'ċertu awtorità fader. Tiġi l-mistoqsija għaliex bagħthom mingħajr flus, mingħajr ikel, mingħajr ħorġa, bagħthom hekk. Ġesu ma ta' naraw hekk li tbagħthom f'ċerta faqar l-apostli. U naħseb hemm ġiex raġunijiet marbutin magħha. L-ewwel ħaġa sens ta' urġenza. Isma' tant hija kbir il-bżonn tad-dinja hemm barra, tant hija kbir il-knisja toħroġ tevanġelizza li m'għandix il-ħin toqgħod tagħmel ħafna affarijiet. Ejja fittex imxi mur urġenti. M'hemmx il-ħin toqgħod tagħmel ħafna. Tipprepara ħafna, ġifieri hija kwistjoni ta' urġenza. Il-messaġġ tal-Vanġelu huwa urġenti. Huwa urġenzi biex għalina li rridu nippritkawh, huwa urġenti għad-dinja biex tirċevih, it-tnejn li huma. U din is-sens ta' urġenza, l-ewwel ħaġa li toħroġ minn dan, hija għandna bżonn inħossuha fina li xi drabi sirna friski bħal ħassa. Ujja, u kulħadd jagħmel, issa kif konna ċansu. Imma fuq kull-livell, ġifieri nibda minna stess anke aħna saċerdoti fejn hija l-ħerq għall-entużjażmu tagħna li hija urġenti, ma m'għandniex il-ħin. Li aħna noqogħdu ninħlew f'ħafna affarijiet oħrajn meta l-bżonnijiet tan-nies huma daqshekk kbar li nagħtuhom il-Ġesu u nwasslu l-kelma tiegħu. M'għandniex il-ħin ma nafx noqogħdu nagħmlu. Issa okej kollox irid isir, anqas dak li għandu jsir irid isir, però hemm affarijiet li huma aktar urġenti minn oħrajn u dak li urġenti rridu nagħtuh priorità fl-affarijiet tagħna, fl-għażliet tagħna anke bħala knisja. U ddim nies li qegħdin jitkissru għax telqu l-Alla. Mhux dan biex noqogħdu nsaħħu l-Knisja bħala istituzzjoni ta' kollu paroli vojdak, imma qudiem in-nies li qalbhom hija vojta llum il-ġurnata mingħajr Ġesu qegħdin jitkissru bid-droga, bl-alkoħol, it-tkissir ta' żwieġ, il-familja, s-ser, il-prostitan ta' affarijiet. Kif nistgħu aħna noqogħdu naljenaw u ma nafx noqogħdu nagħmlu? Meta dan hu urġenti li nxambru l-kmiem u nħorġu kif qalilna Ġesu. Ejja jeżisti lkoll kemm aħna ta' sens urġenza. Indaħluħ fil-qalb tagħna, it-titbaqbaq f'qalb tagħna, mhux kalmi plaċidi qisu kollox ħajjaq mis-sema. Meta l-mulej jrid juża lilna. Però mhux biss urġenti għal min irid ixandar il-kelma tal-la. U urġenti għalina l-kull biex aħna nilqawha minn naħa l-oħra. Kemm seddum kelma tolqtok, kemm seddum il-mulej jiġri warajk u tibqa' twebbes rasek u tilqa' b'qalbek jibsa. Il-kelma tal-la tgħidilna jekk illum inti tisma' leħen il-mulej, illum twebbis qalbek. Kemm għaddum tgħidu issa mmur inqerrada, u issa mmur inkellem fadarada, u issa għadha mmur il-qudies, u għadha qatt ma jasal fil-ħajja tiegħek. U llum tagħmel dak li għamilt il-bieraħ, u għadha tagħmel dak li għamilt illum, u l-bieraħ affixta, llum taffiġa u għaġa terba taffiġa. Il-mulej jaħfer dejjem, imma kemm għaddum iġebbed qalbi? Sakemm taħħa ġaħajt? Sakemm tidħol f'xi waħda m'istax toħroġ minnha? Sakemm tuħu tiżbita? Hija rid titkisser kollox biex tiftaħ għajnejk int fil-ħajja tiegħek? Trid taxxaqa? Trid tuħu overdose tibqa' taħta biex tirrealizza l-drogija ħażina? Trid tkun fl-alkoħol u tħawwaċ xi waħda biex tirrealizza l-alkoħol qed ikissrek? Trid tiżbourżja flusek u tkisser il-familja biex tinduna lill-lob tal-flus il-gambling mhuwiex fostu fil-ħajja tiegħek? X'qed tistenna? Trid taqaf adulterju u tkisser iż-żwieġ tiegħek biex tibqa' tifler tiegħek ma' dik oħra biex tirrealizza? X'qed tistenna? Hija urġenti. Issa tittieqaf, issa titwieġeb għas-sejħa tal-mulej. Din l-urġenza sistijej toħroġ mill-imħabba. Alla xoħobna ma joqgħodx iġebbet magħna, aħna nġebdu miegħu. Imma l-imħabba l-mulej irid jaħtafna issa f'dawn iċ-ċirkostanzi tal-ħajja tagħna. U ngħidlek, hija urġenti li jint illum ixxandar il-Ġesu u li jint illum tilqa lill-Ġesu. Minnaħa l-oħra tgħu Ġesu mhix biss għall-urġenza li jibgħathom hekk f'dan iċ-ċerta faqar. Imma anke biex ma jiddependux fuq il-qawwa tagħhom. Amen. Imma biex jiddependu fuq il-qawwa tal-Alla. U fuq xurxin, għax bagħthom tnejn. Ekku. Aħna ma nistgħux naqdu dil-missjoni daqshekk kbira li nxandru l-Ġesu jekk niddependu fuq il-qawwa tagħna. Jekk aħna nasbu li aħna rrif intelligenti kapaċi nikkonvinċu nies, mela le, kemm għandna l-bot, kemm aħna l-bot. Il-messaġġ ta' Ġesu tant huwa uniku illi hija l-qawwa tal-Ispirtu Santu biss li tista' tgħinha biex in-nies jilqgħu jaċċettaw il-Vanġelu tiegħu, jaċċettaw il-verità, il-kelma tal-Alla. Aħna ma nistgħux nagħmluha bil-qawwa tagħna, għandna bżonn il-qawwa tal-Ispirtu u l-qawwa ta' xurxin. Ġesu għamlilna wiegħdna Atti 1:8. Intom tirċievu l-qawwa meta jiġi l-Ispirtu Santu fuqkom u tkunu xhieda tiegħi. Aħna ma nistgħux inwasslu l-mulej, ma nistgħux naqdu l-missjoni tagħna mingħajr il-qawwa tal-Ispirtu Santu. Però biex niddependu fuq il-qawwa tal-Ispirtu Santu li tkunu foqra minn ġewwa, jien ma nistax naħseb li kollox jiddependi mill-intelliġenza tiegħi mhux mill-erf ta' Alla. Li kollox jiddependi minn kemm jien kapaċi nippjana u mhux kemm Alla kapaċi jagħmel is-sorpriżi.
min kemm jien kapaċi nimpressjona u mhux kemm alla kapaċi jibdel il-qlub. Għax faċilment aħna nieħdu kollox fuqna u ma nagħmlux tafel bil-qawwa tal-Ispirtu. Imma Ġesu għalhekk jibgħathom f'ċerta faqar biex jiddependu wkoll fuq il-qawwa tal-Ispirtu. U li jiddependu fuq xulxin diġà riflettejna fuqha fil-bidu ta' dan il-programm. Fader, Ġesu wkoll jgħidulhom mill-Apostli, jgħidulhom fejn ilqgħukom, fejn titlu jilqgħukom il-barka tagħkom tiġi fuqhom. Dawk li ma lqgħukomx uħorġu sa' nsitru farfru it-trab għax tiġi lura għandhom il-barka. L-ewwel ħaġa Ġesu qed jagħmilna ħafna ċara, ġifieri Ġesu qed jgħid in-nesma jien fejn se nibgħatkom mhux kulħadd se jaċċettakom. Amen. Ġifieri anke llum il-ġurnata meta nsibu bibin maluqa biex ngħidu hekk għal Ġesu, mhux ma jinteressanix imma ma nħadux bi kbira Ġesu issiena. Lankasa bħalissa tgħu taħseb kwati ħu peċi rana xaħti fitli għafis il-programm jeddak nimxie bani jida fadra għajdin ħana għalliblu nara ġaġu ħra. Għamin, ma xo ovvijet istatiġ li din il-ħagġa. ċfiri ija, Ġesu għedna, illi mux kullħat se jilqa l-messaċ. Imma meta Ġesu għallum biex jifarfru trab ta' saqajom, kienet ħagġa jibsa lix. Għalx il-lut kienu jifarfru trab ta' saqajom meta jgħaddu mill-ar tal-pagani. Issa Ġesu ma batomx l-ar tal-pagani, batom fl-ar tal-lut stess. Iġifieri meta ludi l-apostli, qed ifarfar it-trab saqajh f'art ludija, hija jistma' dik l-art ludija ta' art pagana. Ta' nies li huma allura maqtuwajn, m'għandniex għandix naqsam magħkom la intom ma tix. Hija kienet ħafna serja, kienet kundanna kważi fuqhom. U din eżistijej, Ġesu x'qed jgħidilna b'din ir-realtà? Li huwa serju li aħna ma naċċettawx il-Vanġelu. Li aħna ma naċċettawx il-Ġesu fil-ħajja tagħna, Ġesu mhux xi supermarket ta'. Li prodott hemmhekk jekk ġobna ħadd, jekk ma ġobniex ma ħadtux, jekk jiena nifhem minnu Ġesu fil-ħajja tiegħi. Li ben talla li sar bniedem li mingħajru jien ma nistax insalva, mingħajr Ġesu m'hemm salvazzjoni. Mingħajr Ġesu jien ma nistax insib il-milja tal-eżistenza tiegħi, il-milja tal-imħabba tiegħi. Hija serja li jien ma naċċettax il-Kristu fil-ħajja tiegħi. Aħna noħduha wisq lightly, hekk isub Ġesu mingħajru xortek mhux aħjar. Hija kidba. Għall-inqas min jaf il-Ġesu bis-serjetà din hija gidba. Ejjew noqogħdu attenti eżistijej illi ma nkunux aħna nirrifjutaw din il-kelma li l-mulej qiegħed jagħtina llum. Ma nirrifjutawx l-imħabba ta' Alla lejna. Għax mingħajr l-imħabba tiegħu qalbna se tibqa' vojta. U din hija l-verità. Tant nies eżistijej għandhom kollox, imma qalbhom hija vojta għax m'għandhomx il-Ġesu fiha. Jina tħalt fl-iktar djar sinjuri għaw Malta u rajt l-iktar nies imkisra għax m'għandhomx l-Alla. Tħalt għand l-iktar nies foqra, mulejt għandna ħafna grazzi, ntqajt ma' ħafna nies jiena. Però għax għandhom l-Alla, sibt il-ferħ, sibt il-paċi, sibt l-imħabba. Eżistijej, mingħajr Ġesu, il-qalb tagħna ħatkun vojta. Ejjew ma nibqgħux vojta, imma nħalluh jimla il-qalb tagħna. Għalhekk Ġesu bat il-Knisja, għalhekk bat l-Apostli. Biex iwaslunna lil-Ġesu l-imħabba tiegħu, il-ħnina tiegħu, il-fejqan tiegħu, il-ħelsin tiegħu. Fader, fil-waqt li nispjega tal-lum fakritni f'dak il-vers li l-programm tagħna nsemmi għalih ejjew għandi. Intom il-kol li tinsabu mħabtin u mtaqlin. Interessant ħafna. Fader, għandek xi attivitajiet ġejjin qabel ma nagħlqu tal-barka kif jogħġbok? Iva, nixtieq anke fl-ispirtu tagħhom kollu li tkellimna tgħu nissieden lil kulħadd, kulħadd jiġifieri int u kull min ta' fint għax dak kulħadd ukoll. Sabiex naqdu flimkien għall-laqgħa tat-talb li jmisse jew għandi mhu speċjali dawk kollha tħossu kun il-bott mill-Knisja minn Alla imweġġajnilkom ma tisimgħu qudiss ilkom ma tqerru ma titolbux għaddejjem minn kriżi għaddejjem mill-mart, intom mhix intom ejjew. Dan huwa moment fejn tistgħu tiltaqgħu ma' Ġesu bis-serjetà biex ifejjaqkom biex jeħliskom. Il-laqgħa li jmiss ħa tkun il-21 ta' Lulju, jaħbad it-tlieta, u 21 ta' Lulju, fis-seba' ta' filgħax, 7:30 ta' filgħaxija fis-santwarju ta' Ħnina Divina n-Nassar. Qabel fis-seba' jkun hemm quddies għal-mix li jiġi ma' laqgħa tibda fis-7:30. Fl-aħħar tal-laqgħa l-morda kollha li jkunu preżenti nitlob magħkom għall-fejqan skont il-fejqan li għandkom bżonn. Għaddi laqgħa ħeġiġkom anke sabiex iġibu qotjiet ta' ikel magħkom, aħna qatt ma niġbru flus dawn il-laqgħat. Però niġbru qotjiet ta' ikel sabiex jiena taw anke għall-karità u sabiħ li anke naħsbu fl-oħrajn. Barra minnek dakinhar jiena mkun qed niċċelebra l-għaxar sena minn mindu rċevejt il-grazzja bħala saċerdot, minn mindu sirt saċerdot. Napprezza li tkunu hemmhekk ħalli flimkien anke magħkom inrotħajl lill-mulej għal dar 10 snin ta' saċerdot sun mulej tagħni. L-mulej birek lilkom u l-familji kollha tagħkom. Fil-waqt li nirringrazzja lill-Fader Ħejdin ta' din l-ispjega hekk sabiħa, nirringrazzja lilkom li kontu magħna wkoll jekk ma għala xejn nkunu magħkom bħallum ġimgħa. Sar li tant insellmilkom. Grazzi. Yo.
come into your presence to sing a song to you, a song of praise and honor for all the things you helped us through.